Il-pjan ta' gvern ġdid għat traħħis fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma li għati wkoll lil pajjiżna arja iktar nadifa kien ippubblikat kważi ġimgħa ilu. F'reazzjonijiet ta' paniku totali li ħareġ bihom il-Partit Nazzjonalista semma kemm il-darba il-pipeline tal-gass bejn Malta u Sqallija. Waqt attività li l-Prim Ministru kellu 2 filgħodu fil-Mosta, One News għamel numru ta' mistoqsijiet lill-Prim Ministru dwar dan il-pipeline. One News staqsa meta ser jibda u jitlesta il-proġett tal-pipeline ma' Sqallija, kemm ser jiswa dan il-proġett lit-taxpayer Malti u kemm ser ikun jiswa unit ta' elettriku meta ikun lest il-pipeline. One News staqsa wkoll il-Prim Ministru jekk pajjiżna u isser jibqa' jiġġenera l-enerġija kollha tiegħu bil-heavy fuel oil, l-iktar fuel li jniġġes sakemm jibda jitħaddem il-pipeline. Ifaċċjat b'dawn il-mistoqsijiet, il-Prim Ministru ma wieġeb l-ebda waħda minnhom. Ara, dwar il-mistoqsijiet tekniċi li għamilt sa jkun hemm it-tweġiba fil-ġranet li ġejjin, sa jkollok id-dettalji kollha li jkunu għad-dispożizzjoni tal-pubbliku tagħna. Sa wieħed jara aktar il-qudiem bil-dettalji kollha li joħorġu f'dan. Illum ma taf ġifier Prim Ministru. Naf preċiż, imma kemm serwis jiswa kull unit tal-elettriku bil-pipeline tal-gass. Ejdilna. Ikollok it-tweġiba. Taf Simon. Sa jkollok tibżaħ fil-mument opportun. Lorenz Gonzin tal-appjat ukoll reazzjoni tiegħu għad-dikjerazzjonijiet pożittivi li għamel l-eks Ministru Nazzjonalista u membru parlamentari Jasmine Mulliet dwar il-pjan tal-enerġija tal-Partit Laburista. Gonzi wieġeb li huwa jagħti każ tal-esperti. Dwar x'qal Jasmine Mulliet u jgħidu, jiena nisma' l-opinjoni ta' kulħadd, speċjalment tal-esperti.